Il-Kamra hija dispjaċuta tas-sitwazzjoni li tinsab fiha l-industrija. L-industrija tinsab fi kriżi, ilha fi kriżi il fuq minn sena issa. Il-Viċi President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto kienet jitkellem 24 siegħa wara l-inċident li seħħ f'Bormla fejn tilef ħajtu ħaddiem barrani fil-waqt li raġel Belti għadu qed jissielet għal ħajtu. Andre Pizzuto spjega kif il-Kamra tal-Periti talbet diversi drabi lill-Gvern sabiex jimplementa riforma tal-industrija u ħarġet dokument biex tagħti parir lill-Gvern dwar kif għandu jimplementa din ir-riforma biex tiġi fil-livell ma' pajjiżi oħra Ewropew. Lura f'Awwissu il-Gvern ikkommetta ruħu li jwettaq dawn il-proposti sta sfortunatament kien hemm dewmien f'din l-implementazzjoni. Aħna qegħdin nerġgħu nitolbu l-Gvern biex jieħu din is-sitwazzjoni bis-serjetà għax ma nistax ikun li l-industrija tibqa' f'din is-sitwazzjoni ta' kriżi. Huwa tkellem ukoll dwar il-fatt li huma diversi l-entitajiet li qed jippruvaw ikunu parti mir-riforma imma m'hemmx kooperazzjoni bejniethom. Pizzuto saħaq li l-prijorità ewlenija hija li kull min jaħdem f'sit ta' kostruzzjoni ikollu liċenzja. Intant min-naħa tal-Gvern sa issa l-ebda reazzjoni jew kumment. Net News staqsa wkoll il-wib tal-Gvern dwar il-Kumitat appuntat mill-Prim Ministru biex itih pariri dwar l-iżvilupp u l-kostruzzjoni. Bi Glenn Bedingfield iwieġeb li m'għandux idea fiex wasal dan il-Kumitat u li l-Parlament mhux se jkun qed jgħaddi abbozzi ġodda qabel ma jiġi sospiż għal vaganzi tas-sajf. Qabel waqfa s-sajf le mhux se jkun hemm abbozzati ta' liġijiet, ġifieri sissa qegħdin naħsbu li l-ġimgħa d-dieħla jieqaf il-Parlament għal perjodu tas-sajf. Xhieda li dak li saħaq dwaru l-Viċi President tal-Kamra tal-Periti jiġifieri li l-Gvern m'għandux ħeġġa jew viżjoni biex jimplementa ir-riformi meħtieġa.